Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Madwar id-dinja jeżistu ħafna u ħafna tipi ta' tradizzjonijiet tal-Milied. Uħud minnhom tassew komuni u oħrajn li ma tantx nisimgħu bihom jew naraw bħalhom f'Malta. Ħaddikom eżempju, fiċ-Ċina il-Milied mhux festa popolari daqs kif nafu aħna. F'lejliet il-Milied in-nies jagħtu lil xulxin tuffiħa imżejna bit-tema tal-Milied. Sew kollox sew għaxej il-Milied Offer kbira aħna nibdew narmaw it-tibtibiet Hey, issa sew kollox sew għaxej il-Milied Offer kbira aħna nibdew narmaw it-tibtibiet Fir-razzet nibdew inkantaw tal-Milied Issa ejja xeħlew kemm is-subien u l-bniet Inżejnu kull imkien l-istallaw anke l-ġnien Sejja fl-imkien, insajru ikel blin Hey, issa sew, kollox sew, għaxġej il-Milied Offer kbira aħna nibdew narmaw it-tebtibit Hey, issa sew, kollox sew, għaxġej il-Milied Offer kbira aħna nibdew narmaw it-tebtibit Żiżi fil-Milied, u sħabha imżejnin u jajtu ferħanin Hey, issa sew, kollox sew, għaxġej il-Milied Offer kbira aħna nibdew narmaw it-tebtibit Hey, issa sew, kollox sew, għaxġej il-Milied Offer kbira aħna nibdew narmaw it-tebtibit Kontu tafu li mhux kull pajjiż jiċċelebra l-Milied fix-xitwa? F'pajjiżi bħall-Awstralja jiċċelebraw il-Milied fis-sajf. Dak għax qegħdin in-naħa l-oħra tad-dinja. Araw, aħna qegħdin fl-Ewropa u bħalissa l-bar ta' xix-xitwa. Imma jekk induru dawra mad-dinja u nsibu l-Awstralja, bħalissa dawk qegħdin jomu għax is-sajf. Is-siġġa tal-Milied. Girlanda Stilla Borrini Boċċa blu Boċċa amra Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien Nispera li nerġaw naruk, nispera tkun ferħan Għax sama aħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan Darb'oħra ngħidu merħba mallum saħħa ċaw ċaw Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw